Il-ħadd it-tajjeb. Illum 28 ta' Mejju, Eid il-50, niċċelebraw meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli, il-Madonna u għadd ta' dixxipli oħra li ffurmaw l-ewwel komunità nisranija. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta, fejn l-Arċisqof Charles Cicluna se jagħti s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof lil qatt ta' adolescenti. tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. 50 jum wara l-Eid din il-festa ta' Eid il-50
Aħna niċċelebraw il-miġja tal-Ispirtu Santu fuq id-dixxipli miġburin madwar Marija u nagħtu s-sagrament tal-Grisma liż-żgħażagħ tal-Belt Valletta li 3 parroċċji ta' din il-belt għażiża miġbura fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Eżiż żgħażagħ jiena nilqakom, nawguralkom u se nitolbu ħafna likom illum biex id-don tal-Ispirtu Santu li qegħdin tirċievu din il-qudiesa ikun għalikom ta' faraġġ, ta' għajnuna, anke ta' dawl fil-ħajja tagħkom. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Int li nżilt mis-sema biex tissalvana, mulej ħnina. Int li ħadt il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna, Kristu ħnina. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' teħodna int il-missier, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti qiegħed fuq l-emin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla bil-misteru tal-festa tal-lum int qaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwa bid-doni tal-Ispirtu Santu fuq id-dinja kollha minn tarfa l-ieħor. U għamel li issa wkoll iseħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum Għid il-50, huma kienu wkoll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal ta' riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. Derilhom ilsna qishom ta' nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew ukoll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'ilsna oħra. Skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xi lut, nies twajba minn kull nazzjoni li hawn taħt is-sema. Malli nsema dan il-ħoss inġabret kotra kbira u kol imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bil-sin tiegħu. Miblu għajnu mistaġbin u dew jgħidu dawn li qegħdin jitkellmu mhux ukoll mill-Galilea, mela kif kull wieħed minna jismagħhom jitkellmu bil-sin art twelidu. Partin, Medin, Elamin, nies mill-Mesopotama, mill-Ludija, mill-Kapadoċja, mill-Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Pamafilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċereni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna wkoll nismawhom ixandru bil-sna tagħna l-ġubiet talla, il-kelma tal-mulej, roddu ħajl lill-Alla. Salm responsorjali. Ibat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi lill-mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-emmejjel tiegħek mulej. Mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek, ngħidu flimkien, ibat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdilhom nifshom imutu u lejn it-trab jerġgħu jmorru, ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art
Najdu flimkien, ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebbaħ il-mulej għal dejjem, jifraħ il-mulej bl-imejjel tiegħu, ħatoġbu l-għannja tiegħi, għax jien fil-mulej inħen tiegħi. Najdu flimkien, ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ħadd ma jista' jgħid Ġesu l-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispiritu Santu. Hemm imbagħad diversi donni, imma l-istess wieħed hu l-Ispiritu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed hu l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata rivelazzjoni tal-Ispiritu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma l-ġisem hu wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem qatt li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed. Hekk ukoll Kristu, għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spiritu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lud, sew Griegi, sew il-sira, sew ħielsa u wkoll xrabna minn spiritu wieħed. Il-kelma tul mulej Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Kif għalhekk kurjhom idejh u ġenbu u d-dixxipli ferħu meta raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej. Kristu. Umu bil-wifqa dawk li se jirċievu s-sagrament tal-Griżma. Kandidati umu bil-wifqa. Missier, omna il-Knisja imqazza titolbok tagħti s-sagrament tal-Griżma lil dawn ħutna
insara mamda biex isiru membri adulti tal-poplu ta' Alla. Tafu miex imħejja sewwa? Aħna il-kappillani tagħhom u daw kollha responsabbli mill-formazzjoni tagħhom għamilna ħilitna kollha biex huma jitħejjew sewwa ħalli jirċievu kif jixraq is-sagrament tal-Grisma. Għalhekk nistqar li jistħoqilhom jirċievu dan is-sagrament. Bil-għajnuna ta' Alla u tas-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu, noddu lil dawn ħutna mal-membri adulti tal-poplu ta' Alla. Flimkien inroddu ħajr lil Alla. Natuhom ċabċipa l daw iż-żgħażagħ. Noqogħdu bil-qiegħda. Noqogħdu bil-qiegħda. Eżiż żgħażagħ intom u tirċievu dan is-sagrament għażiż, aħna nitolbu ħafna għalikom biex id-don tal-Ispirtu Santu li se tirċievu bit-tqejjid tal-idejn bid-dilka, biż-żejt tal-Grisma, bit-talba tal-Knisja, ikun għalikom sinjal sabiħ ta' kemm Alla jħobbkom. L-Ispirtu Santu huwa l-Ispirtu ta' Alla li huwa imħabba. Ejjew nifhmu din. Fejn hemm l-Ispirtu ta' Alla se jkun hemm dejjem l-imħabba. Allura meta nħarsu madwarna u fina nfusna u naraw dak kollu li mhuwiex imħabba, nistaqsu lil nfusna. Imma dan ġej minn Alla jew le? L-ejra, il-kattiverja, it-sektsik fuq ħaddieħor, il-mibeda, il-ġlied, il-firda, dawn mhux ġejjin minn Alla. X'inhu l-frott tal-Ispirtu Santu? Kif tinduna li fil-qalb tiegħek qiegħed isaltan l-Ispirtu tal-Mulej? Il-paċi tal-qalb, ir-rażan, il-ħlewwa fil-kliem, il-paċenzja, is-sabar, l-umiltà, spiritu ta' servizz tew ta' qadi, spiritu ta' ġustizzja, ta' sewwa. Dan kollu ġej mill-Ispirtu ta' Alla. U aħna qegħdin nitolbu ħafna likom eżih żgħażagħ biex intom u tirċievu dan id-don ikolkom il-qawwa tagħmlu għażliet immexxija mill-Ispirtu Santu, għax l-Ispirtu Santu mhux se jġalek tagħmel xi ħaġa bil-fors. Alla li ħalqek liberu libera tażel inti, mhux se jneħħilek dan id-don li tak. Se jagħtik id-dawl l-għajnuna biex il-libertà li tak tażel tajjeb, tħaddima tajjeb. Illum hemm x'għalfejn ngħidilkom meta tikbru llum il-ġenituri tagħkom min jieħdu ħsiebkom, il-qraba tagħkom jafu li inti għaddej mit-toroq tal-belt, issib ħwienet tal-fjuri, u ħwienet li bijow ħafna affarijiet sbieħ, u oħrajn inqas. U trid tażel għax hawn ħafna għażla. U ommok u missierek mhux dejjem se jkunu fil-but. Trid tkun inti l-għaqal li jagħtik il-mulej biex tażel tajjeb. Ħalli l-ommok u l-missierek wara l-bib mhux iġġibilhom trakk inkwiet, ifhmuni, mhux iġġibilhom trakk inkwiet, imma almenu xi aħbar tajba sabiħa. Nitolbu ħafna likom biex il-mulej imexxikom dejjem u aħna nafdawkom ukoll fl-interċessjoni tal-mama tiegħu ta' Sitna Marija. Issa nixtieqkom ġentilmen dawk li se jagħmlu l-Grisma jqumu bil-wifqa, għax issa se nitlobkom tagħmlu xi ħaġa importanti ħafna. Meta tammittu, intom kontu għadkom ċkejknin ma stajtux tgħidu jiena nemmen
U allura ednija aħna fisimkom imma llum se nistaqsi lilkom. U allura ħudu paċenzja. L-ewwel se ngħidu le lix-xitan u lid-dnub. Mela għajduli iva niċħata x'jekk ma tgħidulekx ninkwieta tajjin. Mela l-ewwel mistoqsija u nixtieq nisma'kom intom żgħażagħ tal-belt meta tirbħu nisimgħukom minn Malta kollha, ġifieri rrid nisma'kom jien tirrisponduni llum. Tiġdu lix-xitan u l-emil u l-qerq kollu tiegħu iva niċħat se tgħiduli. Ma smajtkomx ta' ħaneġa ngħidha. Tiġdu lix-xitan u l-emil u l-qerq kollu tiegħu. Naqra iżjed voljum qegħdin il-belt. Anzi ħanilbes il-mitra ħanismakom aħjar ara. Issa ħudu paċenzja tgħiduli x'iva niċċa, tgħiduli iva nemmen, iva nemmen. Għas-se ngħidilkom biex tgħidulna li temnu falla. Temnu falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art? Hekk aħjar. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Temnu f'Ġesu? Temnu fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li b'mod speċjali llum se jingħatalkom bis-sagrament tal-Griżma kif ingħata lill-Apostli narajt il-50. Temnu fl-Ispiritu Santu? Temnu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Temnu intom? Din hija l-fidi tagħna, din hija l-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna. Amen. Għatuhom ċabċipa kbira l daw iż-żgħażagħ. Sanqumu bil-wifqa l-kol kemm aħna biex nitolbu ħafna l-jom u nippreparaw biex bit-talba tal-Knisja l-Ispiritu Santu jinżel fuq dawn iż-żgħażagħ tagħna. U li di eżis nitolbu lill-Alla l-missier li jista' kollox għal dawn l-uliet adottivi tiegħu li fil-Magħmudija diġà twildu mill-ġdid għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuh biex bit-tiba tiegħu isawwaq fuqna l-Ispiritu Santu ħalli jwettaqhom bil-kotza tad-doni tiegħu u bid-dilka tiegħu jagħtihom xeb sħiħ ma' Kristu li ben ta' Alla. U Alla li tista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu, inti tajt twelli ġdid lil dawn il-qaddejja tiegħek mill-ilma u mill-Ispiritu Santu u ħlisthom minn dnubithom. Ibad fuqhom l-Ispiritu Santu id-difensur, għatihom l-Ispiritu tal-erf u d-den, l-Ispiritu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispiritu tax-xjenza u tal-pjetà, imlihom l-Ispiritu tal-biża' tiegħek bi Kristu Sidna. Issa se jwaslukom quddiem l-isqof għad-dilka tal-Griżma, il-parrini ġentilmenti poġġu jdejhom fuq l-ispalla tal-kandidati u eżi żgħażagħ jiena se nagħtikom id-dilka u mbagħad ngħidilkom il-paċi miegħek u nieħdu bidej xulxin. Mhux biex inqarbinkom, nieħdu bidej xulxin u jekk ngħidlek il-paċista tgħidli miegħek ukoll, ma niddejjaqx tgħidli, u miegħek ukoll, okay? Mentes tuorum visita
twemmini. Jislif lil-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li sbaħ aħbar is-saltna ta' Ġesu. L-Ispiritu jnissel fija biża' tal-Alla biex jaħrab kull ma jfixkel triq is-sewwa. Niġġieled kontra l-ħażen xhieda nagħti lill-oħrajn lil Alla nħobb u lilu nagħti ġid. Nagħtuhom ċabċipa kbira u daw iż-żgħażagħ li rċievew il-Griżma. Tifkira tal-Papa Franġisku li żarna propju fostna żittilkom l-isem Francesko jew Franceska kif indunajtu waqt li qed nagħtikom il-Griżma. Mhux għall-passaport għax inkellekkom missierek inkwetaw. Issa nqumu bil-wifqa, uħud minnkom eżiż-żgħażagħ se jgwidawna fit-talb li aħna nresqu lil Mulej dan il-jum sabiħ ta' Pentekoste ta' Għid il-50. Nibda. Spiritu Santu, sedda il-Knisja biex taraf taqra sinjali ta' żminijiet u tfittex dejjem modi ġodda kif twassal il-bxara tajba lil ulidna u lil bnedmin ta' rieda tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Spiritu Santu, wettaq laqda bejn il-knejjes insara biex f'merħla waħda narfu naħdmu flimkien għal-meġja ta' saltana talla. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Spiritu Santu, ħollienna ukoll minn dak kollu li qed iżomna milli inwettu il-vokazzjoni tagħna u s-saħħa fina fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Spiritu Santu, aħna t-tempju tiegħek, għatina l-isem tagħna fil-misteru tal-Għid u jkun ta' tifħir xera lil Alla fil-Misir. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Spiritu Santu, berek l-Arċisqof l-isfijiet u s-saċerdoti u daw kollha li qed jaħdmu fl-laqgħa tiegħek. Għatihom il-kuraġġ biex ma jibżgħux ixandru l-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Spiritu Santu, illum inżilt b'qawwa speċjali fuqna u koll irċevejna s-sagrament tal-konfermazzjoni. Kompli ħarisna u birek ukoll il-kapillani u l-katekisti ta' dawk it-tliet parroċċi li b'tant għoża wasluna aktar qrib tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla fitiba jisma' t-talb tagħna dak kollu li inti għamilt bil-qawwa tal-Ispiritu Santu san virju tax-xandir tal-Evanġelju għamlu issa wkoll fil-qlub ta' dawk li jemmnu bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li kif wedna ibnek l-Ispiritu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. U fejn tiegħek għarrafna il-verità kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inrodulek ħajr. Għaxin biex ittemm il-misteru tal-għajt, illum oġbok tagħti l-Ispiritu Santu lil dawk li għamilthom ulijiet adottivi tiegħek u seħibthom ma' ibnek il-waħdini. U l-Ispiritu Santu fil-bidu tal-Knisja tal il-ġnus kollha biex jarfu lil Alla
u waqqat f'xirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu laqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
Atu l-paċi li xulxin. Paċi miegħek, Monsignor. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew l-inna li nitqarnu bihom għal-ħajja tal-dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nobiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
U Alla inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek. Ħares fiha l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fiha id-don tal-Ispirtu Santu li sawwabt fuqha u jkatrilha l-frott tal-fidwa ta' dejjem, l-ikel spiritwali li rbieħ tgħixha bi Kristu Sidna. Nerġa' mill-ġdid, eżiż żgħażagħ nawguralkom ħafna f'din il-festa sabiħa li fiha rċivejtu s-sagrament tal-Griżma. Nitlob ħafna wkoll għalikom eżiż ġenituri u dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsieb il-formazzjoni, l-għajxien, l-edukazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ tagħna. Il-mulej magħkom. Alla missier id-dawl li joġbu illum idawwar id-dixxipli bl-Ispirtu Santu li sawwab fuqhom, jagħtikom il-għena tal-barka tiegħu u jkatrilkom dejjem id-doni tal-Ispirtu Santu. In-nar tal-għaġeb li der fuq id-dixxipli bil-qawwa tiegħu inaddafkom minn kull ħażen u jimlikom bid-dija tad-dawl tiegħu. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda, iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidi biex biha tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Item issa est, Alleluia, Alleluia. Regina Celi,
naslu fit-tmiem din il-quddiesa ta' Pentekoste. Infakrukom li s-6 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-komplament tal-ħadd it-tajjeb.